Adrian Delija tenna li mhux se ħalli attakki bħal ta' Teris Komodini Kakija ifixkluh mix-xogħol li qed jagħmel. Dan wara li Teris Komodini Kakija ħarġet tattakkaħ fuq l-eżami li Delija għamel fil-qorti lill-editur tal-Lavin Malta brabta mal-libell li fetaħ Delija kontra s-sit li fuq huwa għandu kontroll enormi l-istrateġista tal-Kap Bernard Grek Chris Pereġin. Fuq Twitter Komodini Kakija lila bit-tikketta ma' Delija tant li ridet toħodlu postu bħala kap tal-oppożizzjoni qalet li dak li jagħmel Delija fil-qorti mal-Lavin Malta kien surreali u dak li sejħet bħala poor taste. Iżda dwar dan Delija qalilha li hu jaf sew x'inhuwa x-xogħol tiegħu bħala avukat. Il-bieraħ ukoll Dr. Teris Komodini Kakija, kollega tiegħek fil-grupp parlamentari ħarġet tgħid li kienet bad taste li inti qalet surreali li inti għamilt il-mistoqsijiet tiegħek anke bħala avukat lill-ġurnalist. Xi tgħid dwar dan l-ewwel nett? Jiena x-xogħol tiegħi bħala avukat nafu sew. Għal dak li Komodini Kakija sejħet bħala poor taste, Adrian Delija kompla jtenni kif huwa kien aġixxa b'mod rett kemm bħala avukat iżda wkoll bħala politiku fid-difiża tal-libell li fetaħ u stess fil-qorti. Dak li għamilt kien mhux biss professjonalment tajjeb, politikament etiku ma fid-difiża ta' dak li qed nagħmel ġewwa l-qorti. Adrian Delija spiċċa jagħti x'jifhem li dawn l-attakki minn Teris Komodini Kakija huma ntiżi biex waqfuh minn xogħlu fil-partit li kien imexxi. Mhux saħalli xejn, partikolarment affarijiet żgħar hekk illi naħħuli l-focus mix-xogħol li hemm